Nselmilkom, erġajna tqajna biex nagħtu rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID u Malta. Il-bieraħ bqajna dejjem bit-testijiet tagħna u għamilna 731 tests u minn dawn ħarġu 3 li huma pożittivi. B'hekk allura t-total ta' każijiet li għandna sa issa li huma pożittivi huwa ta' 480. Dan ħareġ minn total ta' 35,727 tests li għamilna mill-bidu ta' meta bdiet il-pandemija. Ħabar tajbija wkoll li aħna kellna 7 każijiet oħra li issa fiequ u allura t-total ta' każijiet li kien fiequ huma ta' 399. U meta tneħħi t-total tal dawk il-nies li fiequ u dawk l-4 li mietu mit-total tal-pożittivi allura għandna 77 cases li huma attivi. X'kienu dawn it-3 każijiet? Tajb ngħidu li dawn it-3 każijiet kienu kollha każijiet li kellhom is-sintomi li għamlu kuntatt magħna fuq il-111 u aħna hemmhekk għamilnielhom it-test.
Kellna raġel Malti ta' 33 sena li dan fid-29 ta' April beda bis-sola u ġieħ fil-ġogi, ejja, tuħta nifs u anka beda jgħid li kellu innuqqas ta' xam. Dan għamel it-test il-bieraħ u ħareġ pożittiv u meta investigajna dan il-każ sibna li dan kien każ li kellu kuntatt ma' każ ieħor li propri konna diġà nafu bih qabel għaliex kien irrapporta pożittiv il-ġimgħa l-oħra. U aħna bħalissa għaddejjin bil-contact tracing tal-familja ta' dan il-persuna. Każ ieħor li wkoll huwa relatat ma' dak il-każ li għadni kemm semmejt tal-ġimgħa l-oħra hija mara ta' 50 sena Maltija li din fit-2 ta' Mejju bdiet bis-sola. Meta investigajnija sibna li persuna li huwa relative ta' din il-mara kien propju kellu kuntatt ma' dak il-persuna l-oħra li kien diġà ġie pożittiv. U allura hekk dan jiġi klaster ta' 3 min-nies. It-tielet każ li kellna pożittiv li ħareġ kien ta' healthcare worker li jaħdem Mater Dei li wara raġel ta' 26 sena u dan beda bid-deni u sola u ġieħ ta' ras fit-3 ta' Mejju. Meta rajna meta ħadem l-aħħar dan kien ħadem ġurnata qabel beda bis-sintomi, però aħna bħala provokazzjonijiet aħna nieħdu provokazzjonijiet kollha billi nagħmlu risk assessment flimkien mal-Infection Control Unit ta' Mater Dei ħalli naraw min kienu dawk il-staff li kienu f'kuntatt ma' dan il-persuna u anka kienx hemm ukoll exposure għal pazjenti. U aħna wkoll għaddejjin bil-contact tracing ukoll tal-persuni li jgħixu ma' dan il-persuna. Bekk aħna nkunu nistgħu neħqu l-każijiet mill-bidunet u s-sitwazzjoni nkun nistgħu nikkontenjawha. Is-sitwazzjoni ta' nies li għandna fl-isptar hija li għandna 7 f'Boffa, 5 St. Thomas u 1 fl-ITU li huwa issa memħat li qiegħed fuq il-ventilator u l-kundizzjoni ta' dan l-aħħar persuna li għandna fl-ITU hija kundizzjoni li hija stabbli u għandna ieħor f'Mater Dei fl-Infectious Diseases Unit. Bekk hemm 14 il-persuna li għadhom qegħdin l-isptar in totali u l-komplement qegħdin jiġu kurati fid-dar tagħhom. Għandna 7 persuni li issa fiequ u allura t-total huwa ta' 399 u dawn il-persuni li fiequ għandna 3 bleta ta' bejn 30 u 39 sena, persuna waħda bejn 40 u 49 sena, persuna oħra bejn 50 u 59 sena, persuna oħra bejn 60 u 69 sena u persuna oħra bejn 80 u 89 sena. Allura bħalma qegħdin taraw issa qed ikollna numru ta' każijiet li qegħdin ifiqu u għalhekk it-total ta' każijiet li qed ikunu attivi propju dejjem qiegħed jonqos. Hija sitwazzjoni li aħna ridna li jkollna għaliex huwa importanti li aħna n-numru ta' każijiet dejjem inżommuh baxx ħalli jekk inkun nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Tajb ukoll nirreferu għall-importanza li llum issa ġew rilaxxati miżuri fejn in-numru ta' nies li jistgħu jkunu flimkien huwa ta' 4, però dan ma jfissirx li hija xi ħaġa li n-nies ridu jibdew joħorġu barra. Hija sitwazzjoni li ma nistgħux ikollna sitwazzjoni bħalma kellna l-bieraħ fejn rajna numru ta' nies li ħarġu. Dan hija sitwazzjoni li jekk aħna ħanibdew jkollna n-nies li joħorġu jiltaqgħu ma' nies oħrajn, hemmhekk ħankunu qegħdin nirriskjaw dak kollu li ħdimna għalih. Allura l-appell tiegħi huwa flimkien ma' saħabi u kollegi kollha li rridu noqogħdu attenti il-miżuri li aħna ma jkollniex kuntatt ma' nies oħrajn ħlief ma' dawk li huma li jaħdmu miegħek is-soltu u dawk li inti jkollok fil-household m'għandux ikun. Importanti li noqogħdu attenti għal din is-sitwazzjoni. Nerġa' nappella wkoll li n-nies vulnerabbli importanti li jibqgħu id-dar. Importanti li jibqgħu id-dar għaliex huma n-nies li jekk ħatolqothom dan il-virus jista' jkollhom komplikazzjonijiet. Bħalma dejjem ngħidu żammejna n-numru ta' każijiet li aħna kellna l-isptar baxx ħafna għaliex aħna proteġejna lil vulnerabbli. Ma nistgħux ikollna sitwazzjoni fejn bħalma ġara f'pajjiżi oħrajn fejn kellhom numru ta' każijiet li kellhom jidħlu l-isptar tant li anke hemmhekk f'dawk il-pajjiżi l-isptar ma kienx qed ilaħħaq mad-domanda li kien qed ikollhom. Aħna mxejna bil-għaqal u allura ejja nkomplu sejrin hekk. Illum ukoll rajna l-ħwienet li kienu għalqu li issa wkoll bdew jiftħu. Nfakkarkom fuq l-importanza li jintlibes il-maskla
biex in-nies jidħlu f'dawn l-istabbilimenti. Il-maskra hija importanti għaliex permezz tagħha jekk inti tkun qiegħed tferrex il-virus tkun qed tipproteġi lil ħaddieħor. Allura huwa importanti li kulħadd jilbisha ħalli jekk aħna nkun nistgħu innaqsu r-riskju ta' trasmissjoni. Ukoll nerġa' nappella lis-sidin tal-ħwienet li diġà qegħdin naraw miżuri għaddejjin biex in-numru ta' nies li jkun jistgħu jippermettu li jidħlu ġewwa l-istabbiliment kemm dawk il-ħwienet li issa ftaħna ġodda rġajna imma anke dawk il-ħwienet li kien hemm qabel li jkun hemm kontroll fuq in-numru ta' nies li jistgħu jidħlu li propju hija maħduma fuq skont l-erja tal-ħanut li inti tippermetti persuna waħda għal kull 10 metri squared li inti ikollok bħala erja tal-ħanut. Din hija bbażata fuq risk assessment biex inti dejjem tnaqqas ir-riskju ta' trasmissjoni minn persuna għall-oħra. Nfakkar ukoll li importanti li l-istabbilimenti wkoll joffru alkohol rab jew ġel biex il-persuni li jidħlu jkun jistgħu jnatfu idejhom ħalli jekk innaqsu t-trasmissjoni ta' persuni fl-environment fejn ikun jidħlu. Nfakkar ukoll li huwa obbligatorju wkoll fuq tal-linja biex persuni wkoll hemmhekk jilbsu il-maskra jew inkella l-visor. Hemmhekk il-visor tista' f'dawn il-postijiet kollha semmejna kemm ir-retail kif ukoll fuq it-trasport tista' tirreplaceja propju il-maskra. In English, everyone, this is an update of the COVID bulletin that we deliver every day. Yesterday we have made 731 tests, and out of these we have had 3 positive cases. So the total number of positive cases that we have had since now is 480 cases. This is out of a total of 35,727. So this is an extensive swabbing strategy that we are working on so that we will identify all the cases that we have. All the 3 cases that we have had today are all symptomatic cases. We have had 7 recovered cases, so the total of recovered persons is 399, and this leaves us with 77 active cases. May I remind you as well that today we have opened up new shops, the non-essential retail shops, which we had closed down so as part of our measures to contain this situation. And I appeal to everyone of the importance of the mitigation factors that we introduced with the reopening of these shops, which includes the use of a mask or a visor. This is important because we need to prevent the transmission from one person to the other, and a mask or a visor effectively helps a person from transmitting the virus to another person. This is also applicable to all public transport, so it is important that if you are going on public transport that you are wearing a mask or a visor. And also the appeal is for people, if they're going to go out for essential reasons, it is important that you do not stay in close contact with other persons, and the limit of 4 persons as well within public places. Last appeal also is for the vulnerable people, that these people who are elderly or suffering from chronic conditions, it is important to avoid not going out unless it is really essential. However, if someone needs medical care, it is important for those people as well to go to be cared for medically. Naddu issa għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Claudio mill-Orizzont. Prof. Gawċi, x'nu li jwassal li minkejja li tkun infettat bil-COVID-19 maturi jibda sintomi? Dan ifisser illi dawn in-nies jistgħu jiżviluppaw xi sintomi aktar il qudiem jew inkella jistgħu jfiqu mill-virus mingħajr lanqas biss jafu laqgħat kellhom. U mistoqsija oħra, x'reazzjonijiet kellkom wara li rajna l-ewwel miżuri tal-Axkar fejn rajna li fetħu numru ta' stabbilimenti kummerċjali fost l-oħrajn? Mela, fuq in-nies li ma jkollhomx l-ebda sintomi, dan huwa fenomenu li qegħdin naraw kemm hawn Malta kif ukoll barra minn Malta fejn inti jkollok nies li ma jkollhom l-ebda sintomi ta' xejn u meta tittestjahom hemmhekk joħorġu pożittivi. Dan bħalma qegħdin taraw il-virus dejjem qegħdin nitalmu dwaru u aħna bdejna naqbdu din is-sitwazzjoni propju meta aħna bdejna nagħmlu random testing ta' ċertu gruppi ta' nies, speċjalment ċertu postijiet tax-xogħol, u hemmhekk bdew ħerġin dawn in-numru ta' każijiet.
Infatti dan huwa xi ħaġa li hija importanti għaliex mill-evidenza sa issa li nafu hija li anke jekk ikollok persuni m'għandhom l-ebda sintomi, hemmhekk ukoll huma jistgħu jitrasmettu dan il-virus lil ħaddieħor. Vera li t-trasmissjoni hija inqas milli kieku persuna għandu s-sintomi, però xorta qiegħed hemmhekk allura xorta rridu nieħdu l-kontrolli kollha meħtieġa. Sa issa minn dawn il-każijiet li aħna rajna li ma kellhom l-ebda sintomi, aħna bqajna nsegwhom u kienet sitwazzjoni li huma baqgħu bl-ebda sintomi. Ġifi dan huwa fenomenu li qed jiġri. Palma rajtu wkoll issa li aħna rilaxxajna ċertu miżuri fejn infettħu ċertu ħwienet, bħalma rajtu wkoll fit-toroq tagħna żdiedu il-nies li qegħdin naraw meta tqabbel mal-ġimgħa l-oħra, però hemmhekk il-provokazzjonijiet importanti li jibqgħu jittieħdu. Ħalli jekk aħna dawn ir-rilaxx ta' dawn il-miżuri ma nispiċċawx f'sitwazzjoni fejn in-numru ta' każijiet jibdew jiżdiedu. Xewna, Malt Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. 124 people were yesterday fined the €100 fine for being in groups of more than 3. As you said before, although the number of people allowed in a group went up to 4 today, is the health authorities considering increasing fines? Thank you. Aħna l-iskop tagħna huwa mhux li aħna nwaħħlu l-multi jew nżidu l-multi, l-iskop tagħna hija li nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. Sfortunatament ikollok persuni li ma jimxux mal-miżuri, allura jkollok tieħu din l-azzjoni, però jinnappella l kulħadd dan qegħdin nagħmluh aħna dawn il-miżuri fuq xjenza li hija bbażata ta' kif jiġi trasmess dan il-virus. U allura aħna qegħdin indaħlu dal-miżuri biex aħna nevitaw li jkun hemm trasmissjoni. Nappella lill pubbliku li dejjem isegwi dal-miżuri. Massimo, Malta Today. Good afternoon, Prof. Gauci. Ixtaqt insaqsik huwa rigward il-maskri, għax naf li fil-bidu tal-pandemija jidher li l-pariri kienu li l-maskri ma għandhom jintużaw biss min-nies li qegħdin fil-front line, tobba, nurses, etc. Però issa r-regoli huma li min jitla fuq tal-linja jew min imur f'ħanut tant tuża maskra. Allura x'wassal għal dan it-tibdil forsi stina nafu iktar fuq il-virus, x'inhi r-raġuni? Mela, hija sitwazzjoni ta' kif inti ddaħħal il-miżuri meta inti tkun qed tiġġieled f'pandemija bħal din. Mela, aħna fil-bidu u nibqgħu għaddejjin hija li inti l-użu ta' personal protective equipment li jinkludi maskla, visor, lingwanti u anka il-gown, dawk huma essenzjali meta inti għandek persuni li huma fil-healthcare system li qegħdin jieħdu ħsieb pazjenti jew li għandhom il-COVID jew inkella li jkollhom suspetti li għandhom il-COVID. Dawk huma essenzjali u hemm il-kriterja ta' x'għandhom ikunu propju dawn it-tip ta' maskri għaliex hemmhekk inti tkun qed tipproteġi lil healthcare worker milli joħodha mill-pazjent. Is-sitwazzjoni issa bajna naraw li aħna r-rata ta' trasmissjoni fil-komunità bdiet tonqos, però issa li llum daħħalna miżuri li huma ġodda, hemmhekk inti ikollok ir-riskju li jibda jerġa' ikollok ċertu numru ta' każijiet li jerġgħu jibdew jiżdiedu. Allura hemm ir-riskju li inti jistgħu wkoll ikun hemm iktar trasmissjoni fil-komunità. Allura meta inti tirrilaxxa miżura ma tistax tirrilaxxa miżura mingħajr ma tagħmel pjanijiet u miżuri ta' kontingenza. Allura dawn huma l-miżuri li aħna qegħdin indaħlu li għandek in-nies li huwa obbligatorju li jilbsu dawn il-maskri li huma maskri li jistgħu jkunu jew inkella surgical mask jew inkella anka cloth mask tajjeb in-non-medical masks fejn inti l-persuni hemmhekk qegħdin aħna naqsu r-riskju li jekk xi ħadd li għandu l-virus jgħaddiha lil ħadd ieħor. Ġifi dawn huma mezzi ta' mitigazzjoni li jibdew jiddaħħlu meta inti tkun qiegħed tirrilaxxa l-miżuri li inti kellek. Infatti, qegħdin naraw ukoll li ħafna pajjiżi oħrajn anke pajjiżi Ewropej issa daħlu wkoll il-miżuri ta' li l-persuni għandhom jilbsu l-maskla propju meta bdew jirrilaxxaw lill-pjanijiet li kellhom. Nicole minn Newsbook. Nsellimlek, Professor Gauci. Hemm persuni li kuntattjawna li qed jgħidu li marru jixtru dalgħodu minn xi ħwienet dan kien partikolarment supermarket fejn qalu li daw meta daħlu in-nies ma kinux libsin maskri. Tista' tikkonferma jekk l-ilbies tal-maskri fil-pubbliku hux obbligatorju jew le u jekk iva hemm xi multa assoċjata ma' dan? Mela,
Bħalma semmejna l-ilbis tal-maskra jew inkella tal-visor huwa obbligatorju għal retail outlets kollha x'in inti tidħol ġewwa fuq it-trasport pubbliku inkluż tal-linja u fuq il-GoZo channel. Dan joħroġ minn ukoll kriterja li ġew published taħt il-Public Health Act u allura hemmhekk huma obbligatorji. Jekk ikun hemm reat kontra dan il-guidelines u l-kriterja, hemmhekk ikun reat kontra l-liġi. Ruth, minn TVM? Nsellimlek, Professor Gawxi. Ekku, dwar il-dan qed li jkun reat kontra l-liġi, għalhekk jekk ikun hemm penali, jiġifieri x'inhi l-penali għal min ma jilbisx il-maskri fil-ħwienet fuq il-GoZo channel u fuq it-trasport pubbliku. U meta tidħol fis-seħħ propju dina l-penali. U wkoll tobba fir-Renju Unit isprimew tħassib dwar problemi oħra ta' saħħa li jista' jkollhom il-pazjenti infettati bil-COVID-19. Saret xi analiżi dwar xi problemi oħra ta' saħħa kellhom il-pazjenti f'Malta li kellhom il-COVID-19 speċjalment dawk fl-ITU u xi problemi oħra jista' jkun hemm tipo side effects tal-virus. Mela, il-reat joħroġ mill-liġi tas-Saħħa Pubblika, il-Public Health Act. U allura hemmhekk jekk jkun hemm kontravenzjoni, din timxi bħal kontravenzjonijiet oħra li s-soltu jittieħdu kontra dawk il-persuni li jkunu kisru l-liġi taħt il-Public Health Act u hemmhekk inti jkollok każ fejn jiġi jitressaq propju l-qorti. Fuq komplikazzjonijiet li jistgħu jinqalgħu bħalma rajna wkoll minn sitwazzjonijiet barra minn Malta, hemmhekk kellna komplikazzjonijiet fejn l-iktar komplikazzjoni komuni kienet ta' pneumonite ġif infezzjoni fil-pulmun, però jekk ikollok imbagħad komplikazzjonijiet iktar tal-persuna fejn inti kollok firxa ta' dan il-virus u jista' jkollok ukoll imbagħad komplikazzjoni ta' anka super infection, ċertu mikrobi oħrajn anka bakterja, hemmhekk ikollok iktar komplikazzjonijiet, imma fortunatament aħna mill-każijiet li kellna l-maġġor parti tagħhom kienu każijiet li kienu qed jaffettwaw l-nies li huma ta' età pjuttost żgħira u allura kellna vera ftit minn nies li kellhom il-komplikazzjonijiet. Jonathan minn Love in Malta. Good afternoon, Professor. I have two questions. The first one is about public transport. Beside the fines, do bus drivers now have the right to refuse passengers who board their bus without a mask? And the second is about swabs. Some concerned readers have asked us whether it's true that doctors have run out of newer swabs and are having to use older, less accurate swabs. Can you confirm or deny this? Thank you very much. Iva, meta għandek nies li ħajkun qegħdin jitlgħu fuq il-public transport dawn għandhom l-obbligu li huma jilbsu maskla jew visor. Il-driver għandu dritt li jekk il-persuni ma jkunux libsin għandu dritt li ma jtellaħħomx. Dik ukoll toħroġ propju minn dawn il-guidelines li ħriġna. U meta qed nitkellmu fuq l-swabs, aħna l-swabs kienu dejjem swabs li qegħdin joħorġu mill-procurement system tagħna li kienu kollha swabs li kienu vera jkollok ditti u tipi differenti, però kienu swabs li kienu kollha effettivi u bħalma rajtu mill-bidunet li aħna bdejna nagħmlu dawn it-testijiet dejjem kien qed ikollna riżultati li huma validati. Testijiet li qegħdin nużaw il-gold standard testing fejn aħna qegħdin jittieħdu fil-laboratorju tagħna f'Mater Dei fejn hemmhekk qegħdin jiġu ttestjati permezz ta' sistema ta' PCR fejn inti tkun qed taqbad il-partiċelli ta' dan il-virus li joħorġu mill-persuna li jkun qiegħed iġor dan il-virus. Allura hemmhekk aħna għandna dik ir-reassurance ukoll li aħna qegħdin nużaw is-sistema tat-testjar tagħna li hija effiċjenti u anke li hija validata. Jessica, Times of Malta. Good afternoon, Professor Gauci. My question is in relation to people over 65 and those vulnerable to COVID-19. Now that measures have been relaxed and non-essential retail is open again, if these people are asked by their employers to come into work, are they still exempt or do they risk the risk of losing their jobs? And an addendum to questions on masks. Are children obliged to wear masks as well? Fuq il-vulnerabli, bħalma semmejtilkom, dejjem inħampqu fuq il-vulnerabli kemm huma f'riskju. U dawn ukoll huma l-iktar f'riskju minħabba kemm l-età tagħhom imma anka minħabba ċertu kundizzjonijiet mediċi li jkollhom. U allura bħalma semmejna il-rilaxx tal-vulnerabli li jibdew joħorġu mhuwiex qiegħed hemm. Aħna qegħdin nimxu
pass skont ir-riskju. U ma nistgħux aħna bħal dan iż-żmien naffordjaw li aħna l-vulnerabbli joħorġu barra u anka l-vulnerabbli jibqgħu jmorru għax-xogħol. Allura dak l-avviż legali fejn inti jindika lil dawk in-nies li huma vulnerabbli għandhom jibqgħu id-dar u joħorġu biss għal vera bżonnijiet jibqa' hemmhekk. Fuq l-użu tal-maskri jew inkella visors għat-tfal, il-maskri mhumiex indikati fit-tfal ta' inqas minn 3 snin. Infatti din qiegħda wkoll fil-linji gwida li aħna ħriġna wkoll dwar il-maskri għaliex hemmhekk jista' jkollok riskju li t-tfal ma jkunx jistgħu wkoll ineħħu l-maskra jekk ikollhom xi komplikazzjonijiet. Allura hemmhekk inti għandek it-tfal li m'għandhomx jitlibsu lill-maskra. Kien minn Net News. Good afternoon, Prof. Gawci. Fil-bidu ta' din il-pandemija konna ġejna l-isptar il-medja fejn rejtuna kif jitlibes PPE u kif jitneħħa u kien hemm proċedura sħiħa biex inti ma tmiss partijiet fejn forsi miss il-virus. Bl-istess mod għaliex mhux kulħadd jaf forsi taħseb li ħaġa sempliċi ma fil-verità forsi mhix. Issa li rridu nilbsu l-maskri meta mmorru fir-retail shops, tista' tagħtina idea eżatta ta' x'għandu jagħmel dak li jkun biex jilbes il-maskra u biex ineħħiha fejn jitfaħħax jagħmel biha kemm iddum valida, eċetera, eċetera, biex għall-inqas min ikun qed jilbes il-maskra żgur ikun safe 100%. Kien din hija mistoqsija li importanti ħafna għaliex meta persuna qed jilbes il-maskra importanti li hu jaħandilha tajjeb għaliex inkella jkun qed jisponi kemm lilu nnifsu u anke lil ħadd ieħor għal iktar riskju. Ħaġa importanti hija li qabel ma nmissu il-maskra inti taħsel idejk sew jew inkella tuża l-hand rub. Meta tintlibes il-maskra, inti importanti li l-maskra tkun qed tagħti imnieħrek, ħalqek u anke l-geddum u li inti il-maskra tkun qiegħda jkollha tight fit mal-wiċċ kollu. Importanti wkoll li ma toqgħodx tmiss il-maskra waqt li inti tkun qiegħed biha għaliex inkella tkun tista' tikkontamina idejk u allura hemmhekk inti tressaq il-mikrobu iktar lejn wiċċek. Importanti wkoll la darba inti tiġi biex tneħħiha ukoll importanti li ma taqbadx il-maskra minn wara, imma taqbad il-maskra mill-ċinek tagħha u tkun tista' mbagħad tneħħiha mingħajr ma proprju tmiss il-quddiem jew inkella fuq wara tal-maskra. U wkoll jekk inti huma dawn il-maskri li huma disposable jew tarmija mill-ewwel fid-dustbin jew inkella jekk m'għandekx aċċess għal dustbin dak il-ħin titfaħħaġa borża tal-plastik u mbagħad tarmija b'kollox ħin inti tkun f'post fejn għandek aċċess għal dustbin. Importanti ħafna wkoll li jekk intom ħadkunu qegħdin tużaw dawn il-non-medical masks li huma l-cloth masks u dawn minnhom li jinħasslu, allura inti din terġa' titfaħħaġa l-borża u mbagħad toħodha d-dar u taħsilha f'temperatura ta' 60 degrees centigrade. Importanti għaliex hemmhekk aħna nafu li dak huwa temperatura li inti tkun tista' toqtol il-virus. Importanti wkoll issegwu l-istruzzjonijiet dwar dawn il-maskri. Għaliex meta tixtri pereżempju cloth mask, hemm minnhom li tista' tibqa' tużhom, imma hemm minnhom ukoll li tista' tużhom numru ta' drabi. Allura hemmhekk aħna wkoll qegħdin anke nwasslu dawn il-messaġġi ta' kif inti tiħandilha din il-maskra u anke fuq is-social media wkoll ħajkollna istruzzjonijiet ukoll kif jgħinukom iktar. Kelly minn One News. Wara nofsinhar tajjeb, Professor Gawci, nafu li ftit tal-ġimgħat ilu persuni li kienu jgħixu ma' persuni meqjusa vulnerabbli ħarġu mid-dar u sabu akkomodazzjoni alternattiva. Issa illi ġew rilaxxati ċertu miżuri nistgħu nikkonfermaw li fil-fatt mhuwiex iż-żmien li dawn il-persuni jirritornaw fid-djar mal-persuni vulnerabbli. Grazzi. Iva Kelly, dan importanti dal-punt li semmejt inti għaliex ikompli jenfasizza wkoll kemm huwa importanti li dawk in-nies li ħadu ħsieb biex huma jipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli l-qraba tagħhom li huma tant eżis għalihom u allura marru sabu x'imkien ieħor għalissa għadu mhux iż-żmien li huma jirritornaw lura għaliex sa issa għadna qegħdin f'riskju u allura rridu nkomplu nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli. Hemmhekk wasalna fit-tmiem ta' din il-laqgħa tagħna dwar ir-rendikont tas-sitwazzjoni dwar il-COVID bħalma qegħdin naraw mxejna tajjeb ħafna. Irnexxielna nikkontrollaw is-sitwazzjoni, irnexxielna nżommu s-sitwazzjoni li pajjiżi oħrajn ma rnexxielhomx għaliex kellhom numru ta' każijiet speċjalment li daħlu fl-isptar u n-numru ta' nies li mietu kienu għoli ħafna, ejja nkomplu naħdmu flimkien biex pass pass nkun nistgħu
naslu li aħna nkun nistgħu nżommu s-sitwazzjoni dejjem taħt kontroll. Bl-għajnuna tagħkom. U dejjem nappellalkom stay in, stay safe.